L-ewwel qari. Qari mill-ktieb tal-Profeta Eżajija. Sid il-mulej tani l-sien ta' wieħed jitgħallem biex naraf ngħin lill-għajjien b'xi kelma. Ta' kull filgħodu jqajjimli lill-widinti biex nisma' bħal wieħed jitgħallem. Sid il-mulej fetaħ li widinti u jiena ma webbistx rasi, ma rġajtx lura. Tajt dari lil dawk li kienu jsawtuni, ħaddejja lil dawk li kienu initfu lil ħiti. Ma ħbejtx wiċċi mit-tajjir u l-bżieq. Sid il-mulej jgħinni, għalhekk ma nitħawwaġġ, għalhekk għamilt wiċċi b'ħażniet, jien naf li ma jkollix imnix nistħi. Il-kelma tal-mulej. Sam responsorjali. Alla tiegħi, għaliex tlaqtni. Daw kollha li jarawni jeħtku bija, jgħajbuni, iħarku rashom u jgħidu fidejn il-mulej intelaq ħajjeħilsu ħajsalvaħ la bih jitaxxaq. Alla tiegħi, għaliex tlaqtni. Abda klieb daru għalija, ġema nies ħżiena rassewni, taqbuli jdejja u riġlejja, nista' nott għadmi kollu. Alla tiegħi, għaliex tlaqtni. Ħwejġi jaqsmu bejniethom, jaqtu x-xorti għall-libsa tiegħi. Mulej la titbejjitx minni, qawwa tiegħi, fittexenni. Alla tiegħi, għaliex tlaqtni. Inxandar ismek lil ħuti, infaħrek f'nofs il-ġama. Faħru l-mulej intom li tibżgħu minnu, sebħuh il-koll nisel Ġakob. Ibżgħu minnu l-koll u liet Iżrael. Alla tiegħi, għaliex tlaqtni. It-tieni qari. Qari mill-Littra ta' San Pawl Apostolu lill-Filippin. Ġesu Kristu, li għad li kellu n-natura ta' Alla, ma qadx ifittex tiegħu li hu daqs Alla, iżda xejjen lilu nnifsu billi ħa in-natura tal-sir. Sar jiġbaħ lill-bnedmin u der minn barra bħala bniedem. ċekken lilu nnifsu billi jobda sal-mewt, anzi sal-mewt tas-salib. Għalhekk Alla ollih sa smewwiet u żejnu bl-isem li hu fuq kull isem, biex fl-isem ta' Ġesu, fis-sema, fl-art u f'qiegħ l-art, il-ħlejjaq kollha jinżu għarkubtehom u kull il-sin jistqar Ġesu Kristu u l-mulej għall-glorja ta' Alla l-Missier. Il-kelma tal-mulej. Il-passjoni ta' Sidna Ġesu Kristu skont San Luqa. Meta sar il-ħin, Ġesu għad fuq il-mejda flimkien mal-Apostli u qalilhom: Kelli xewqa kbira li nagħmel din l-ikla tal-għid magħkom qabel ma nbati, għaliex ngħidilkom din l-ikla minix se nagħmilha iżjed sa ma tkun seħħet għal kollox fis-saltna ta' Alla. U qabad kalċi, ratt il-ħajr u qal: Ħudu dan il-kalċi waqsmuh bejnietkom, għaliex ngħidilkom minn issa l-qudiem ma nixrobx iżjed mill-frott tad-dilja sa ma tiġi s-saltna ta' Alla. Imbagħad ħal-ħobs, ratt il-ħajr, qasmu, nowwilulhom u qal: Dan hu ġismi li jingħata għalikom. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Hekk ukoll wara l-ikla ħal kalċi u qal: Dan il-kalċi huwa l-patt il-ġdid b'demmi, id-demm li xxeret għalikom. Imma araw, id dak li se jittradini qiegħda miegħi fuq il-mejda. Għax tassew li bin il-bniedem imur kif hemm maqtuh, imma ħażin għalih dak il-bniedem li jittradih. Huma għalhekk bdew jistaqsu lil xulxin
min minnhom kien se jagħmel dan. Inqalet ukoll kwistjoni bejniethom dwar min minnhom kellu jinżamm bħala l-akbar wieħed. Imma hu qalilhom: Fost il-pagani is-slaten jaħkmu fuq in-nies u dawk li jħaddmu is-seta fuqhom jisejħulhom benefatturi. Intom mhux hekk, imma l-akbar fostkom għandu jġib ruħu tal-iżgħar wieħed u minnu fuq l-oħrajn iġib ruħu ta' għaddej. Għax minnu l-akbar? Dak li jkun fuq il-mejda jew dak li jkun qiegħed jaqdi? Mhux dak li jkun fuq il-mejda? Mela jien qiegħed fostkom nagħmilha ta' għaddej. Intom imbagħad, intom dawk li żammejtu sħiħ miegħi fit-tiġrib kollu li ġie fuqi. U bħalma missieri ħejja saltna għalija, hekk ukoll jiena nħejji għalikom biex tieklu tixorbu fuq il-mejda miegħi f'saltnati u toqgħodu fuq it-tronijiet biex tagħmlu ħaq mit-12 tribu ta' Iżrael. Xmun, ara ix-xitan ridkom fidejh biex jgħaddikom mill-arbil bħal qamħ. Imma jiena tlabt għalik biex il-fidi tiegħek ma tiġix nieqsa. Inti mbagħad meta terġa' lura għas-sewwa wettaq lil ħutek. Qallu Xmun: Mulej, jiena lest li miegħek niġi saħansitra l-ħabs, lest li nieħu l-mewt ukoll. Imma Ġesu qallu: Ngħidlek Pietru li llum qabel ma jidden is-serdu tkun ċħadd għal 3 darbiet li inti tafni. Imbagħad qalilhom: Naqsitkom xi ħaġa meta batkom bla borża u bla ħorġa u bla qorq? Huma wiġbuh. Ma naqasna xejn. Qalilhom Ġesu: Immissa min għandu borża iqis li jħodha miegħu u min għandu ħorġa ukoll. U min m'għandux sejf ibih il-libsa ta' fuqu u jixtri wieħed. Għaliex ngħidilkom jeħtieġ li jseħħ fija dak li hemm miktub, jiġifieri li kien magħdud mal-ħżiena. Ta' bilħaq dak li hemm miktub fuqi iseħħ. Qalulu d-dixxipli: Mulej, ara, hawn żewġ tisjuf hawnhekk. Qalilhom Ġesu. Biżżejjed. Imbagħad ħareġ u mar pas-soltu fuq l-għolja taż-żebbuġ u d-dixxipli wkoll marru miegħu. Kif wasal hemmhekk qalilhom: Jitolbu li ma teħtlux fit-tiġrib. Imbagħad dbiet minnhom daqs tefa ta' ġebla u nxteħet arkubteħ jitlob u jgħid: Missier, jekk inti trid, warab minni dan il-kalċi. Iżda tkun magħmula r-rieda tiegħek u mhux tiegħi. Derlu anġlu mis-sema biex jagħmillu l-qalb, imma hu ħass dwejjaq tal-mewt fuqu u beda jitlob b'ħerqa akbar. L-araq sarlu bħal qtar tad-demm iċarċar sal-art. Imbagħad qam mit-talb, mar ħdejn id-dixxipli u sabhom reqdin minħabba swit ta' qalb u qalilhom: Kif? Irqattu? Qumu jitolbu biex ma teħtlux fit-tiġrib. Kif kien għadu jitkellem, waslet ġemma nies. Quddiem kien hemm dak li jismu Ġuda, wieħed mit-12, u dan resaq lejn Ġesu biex ibusu. Imma Ġesu qallu: Bew sażilt Ġuda biex titradih lil bin il-bniedem. Dawk ta' madwaru meta raw x'kien ġej qalulu: Mulej, tridx nagħtu bis-sejf. U wieħed minnhom ta' daqqa tas-sejf lil qaddej tal-qasis il-kbir u qatalu barra widintu l-leminija. Imma Ġesu qal: Iqfu, biżżejjed. U meslu widintu u fejqu. Imbagħad Ġesu qal lill-qassisin il-kbar, lill-uffiċjali tat-tempju u lix-xjuħ li ġew għalih: Iskom ħriġtu għal xi ħalliel armati bis-sjuf u l-bsaten? Meta kont inkun magħkom kuljum fit-tempju ma meddejtux idejkom fuqi, imma dini s-sija tagħkom u s-seta ta' dlamijiet. Imbagħad qabdu lil Ġesu u ħaduh magħhom u daħluh fil-palazz tal-qasis il-kbir. Pietru baqa' miexi warajhom mill-bogħod. Meta mbagħad qabdu n-nar f'nofs il-bitħa u nxteħtu bil-qiegħda madwaru, Pietru mar qad bil-qiegħda f'nofshom. Imma kif kien hemm bil-qiegħda ma' ġenb in-nar, ratu waħda għaddejja. Waħlet għajnejha fuqu u qalet: Dan ukoll kien miegħu. Iżda hu ċaħħat u qalilha: Mara, anqas biss nafu.
Wara ftit raħ xi ħadd ieħor u qallu, Intu kol wieħed minnhom? ma Pietru wieġbu. Le sieħeb minix. Għaddiet xi siegħa u reġa' kien hemm ieħor li beda jisħaq u jgħid, Iva tassew, dan ukoll kien miegħu għax dan ukoll mill-Galilija. iżda Pietru qallu. Ma nafx inti tgħid sieħeb. U minnu fih, kif kien għadu jitkellem, isserdu idden. U l-mulej dar u ħares lejn Pietru. U Pietru ftakar fil-kelma li l-mulej kien qallu. Illum, qabel ma jidden is-serduq, inti tkun ġaċħatni 3 darbiet. U ħareġ il-barra jibki b'qalbu maqsuma. L-irġiel li kienu qegħdin iżommu lil Ġesu bdew jadduh biż-żuffjett u jsawtuh u għattewlu wiċċu u bdew jistaqsuh u jgħidulu. Aqta minn tajjilek din id-daqqa. U għadu jajruh b'ħafna kliem ieħor. Meta sebaħ, iltaqat il-ġemgħa tax-xjuħ tal-poplu, il-qassisin il-kbar u l-kittieba, u ħadu lil Ġesu quddiem is-sinedriju tagħhom u qalulu. Jekk inti l-Messija ejdilna. Iżda hu iġibhom. Jekk ngħidilkom ma temnux, jekk nistaqsikom ma tweġbux. Imma min issa l-qudiem bin il-bniedem ikun bil-qiegħda in-naħa tal-lemin ta' Alla li jista' kollox. U l-koll qalulu. Inti mela li bent Alla? Għallilhom Ġesu. Intom stess qegħdin tgħiduh, iva, jien. U huma qalu. Xi ħtieġa għandna iżjed ta' xieda għax smajnija aħna minn fommu stess. Imbagħad qamet il-ġemgħa kollha u ħaduh għand Pilatu. U bdew jakkużawh u jgħidu. Aħna sibna li dan il-bniedem qiegħed ixxewwex lill-ġens tagħna li mhuwiex iħalli li min iħallas it-taxxa lil Ċesari u li qed jgħid li hu l-Messija Sultan. Pilatu staqsih u qallu. Inti s-Sultan tal-Lut? U wieġbu. Inti qiegħed tgħidu? Pilatu qal lill-qassisin il-kbar u lill-kotra tan-nies. Ebda ħtija ma nsib f'dan il-bniedem. Iżda huma baqgħu jinsistu u jgħidu. Qiegħed ixxewwex lill-poplu u jgħallem fil-Ludija kollha, ibda mill-Galilija sa hawnhekk stess. Kif sema dan, Pilatu staqsa jekk dak ir-raġel kienx mill-Galilija. U meta sar jaf li hu kien min-naħa li kien jagħmel minna Erodi, batu qudiemu għax f'dawk il-jiem Erodi wkoll kien Ġerusalemm. Erodi feraħ ħafna meta ra lil Ġesu għax minn dak li kien sema fuqu kien ilu żmien jixtieq jarah, bit-tama li jara li jagħmel xi sinjal. U għamillu bosta mistoqsijiet, imma Ġesu ma wieġbu xejn. Il-qassisin il-kbar u l-kittieba b'saħħna kbira fuqhom għadu jakkużawh. Imma Erodi, flimkien ma' soldati tiegħu, beda jżebilħu u jgħaddih biż-żuffjett. Libsu libsa ta' kuluri lellex u reġa' batu quddiem Pilatu. Issa Erodi u Pilatu fl-imoddi kellhom għal xulxin, imma dakinhar saru ħbieb. Pilatu sejjaħ flimkien lill-qassisin il-kbar, il-kapijiet u l-poplu għalilhom. Ġibtuli quddiemi lil dan il-bniedem bħala wieħed li qiegħed ixxewwex lill-poplu. Ara jiena stħarriġtu qudiemkom fuq l-akkużi li qegħdin iġibu kontra tiegħu u ma sibt ebda ħdija fih, u anqas Erodi ma sab għax reġa' batu qudiemna. Qegħdin taraw mela li ma għamel xejn li ħaqqu l-mewt. Għalhekk nagħtih is-swat u nitilqu. Iżda huma qabdu jgħidu l-kol f'daqqa. Għatih il-mewt lil dan, itilqilna l-Barabba. Dan Barabba kienu tefawh il-ħabs minħabba rewwixta li kienet qamet fil-belt għax kien qatel. Pilatu billi rid jitlaq lil Ġesu olla leħnu u reġa' kellimhom. Iżda huma qabdu jgħidu aktar minnu u jgħidu. Salbu, salbu. Għat-tielet darba qalilhom. Imma dan x'għamel ħażin, ma sibt fih ebda ħtija li ħaqqa l-mewt, mela nagħtih is-swat u nitilqu. Iżda huma b'ħafna jgħat baqgħu jinsistu u jitolbu li jkun imsallab, sakemm fl-aħħar għaddit tagħhom. Għalhekk Pilatu qataħħa li jsir kif talbu huma. Telqilhom lil min talbu, jiġifieri lil dak li kien mitfuħ il-ħabs minħabba rewwixta u qtil u lil Ġesu tawulhom bħalma xtaqu. Huma u sejrin bih qabdu wieħed jismu Xmun minn Ċireni li kien ġej lura mir-raba u għabbeħ bis-salib biex iġorru wara Ġesu. Kotra kbira ta' nies kienet mixja warajh. Fosthom kien hemm xi nisa li bdew iħabtu fuq sidierhom u jibkuh. Imma Ġesu dar lejhom u qalilhom. Nisa ta' Ġerusalem, mhux li jibku, iżda ibku lilkom infuskom u lill-uliedkom. Għax araw qed jiġi żmien meta jgħidu ħinja dik li m'għandix tfal, ħin il-ġuf li qatt ma wilet u s-sider li qatt ma redda. Imbagħad jibdew jgħidu lill-muntanji aqgħu fuqna u lill-għoljiet ordmuna. Għax jekk dawn kollu qegħdin jagħmluh lizzok meta għadu aħdar. Mela xi jsir minnu
meta jinxef. Kien hemm ukoll tnejn oħra, żewġ tirġiel ħatja li ħaduhom mal-mewt miegħu. Meta waslu fil-post jgħidulu l-qorrea, salbuhom hemm lilu u lil ħatja, wieħed fuq il-lemin tiegħu u l-ieħor fuq ix-xelluk. U Ġesu qal: Missier, aħfrilhom, għax ma jafux x'inhu ma jagħmlu. Imbagħad tellaw ix-xorti u qasmu ħwejġu bejniethom. Il-poplu waqaf hemm, iħares, waqt li l-kapijiet bdew jiddieħqu b'Ġesu u jgħidu: Salva lil oħrajn, ħajsalva lilu nnifsu jekk dan il-Messija, il-maħtur ta' Alla. Is-soldati wkoll bdew jgħadduh biż-żmien u resqu lejh, newlulu mbit qares u qalulu: Jekk inti s-sultan tal-Lut, salva lilek innifsek. Fuq rasu kien hemm ukoll kitba li kienet tajt dan huwa s-sultan tal-Lut. Wieħed mill-ħatjin li kienu msalbin miegħu beda jajru u jgħidlu: Int m'intix il-Messija, salva lilek innifsek u lilna. Imma qabes l-ieħor ċanfru u qallu: Anqas minn Alla int ma tibża int li qiegħed taħt l-istess kundanna. Tagħna hija ġusta tassew għax qegħdin nieħdu li ħaqna ta' kull ma għamilna, imma dan ma għamel xejn ħażin. Imbagħad qal: Ġesu, ftakar fija meta tidħol fis-saltna tiegħek. U Ġesu wieġbu: Tassew ngħidlek, illum tkun fil-ġenna miegħi. Għal-ħabta ta' 6 siegħa waqgħet dalma kbira fuq il-pajjiż kollu sa' 9 siegħa għax ix-xemx iddalmet. Il-velu tas-santwarju iċċarrat min-nofs. Imbagħad Ġesu għajja tajta kbira u qal: Missier, fidejk jien nerħi ruħi. U kif qalek ħarġet ruħu. Iċ-ċenturjun meta rax ġara beda jfaħħar lill-Alla u jgħid: Tassew li dan bniedem ġust. U n-nies kollha li kienu nġabru hemm biex jaraw meta raw dawn il-ġrajja reġgħu lura jħabbtu fuq sidrhom. Dawk kollha li kienu jafuh għadu jaraw kollox mill-bogħod. Hekk ukoll xi nisa li kienu ġew warajh sa minn meta kien għadu fil-Galilija. U kien hemm wieħed jismu Giuseppi, membru tal-Kunsill, imma raġel tajjeb u ġust, li ma kienx qabel mal-membri l-oħra f'dak li ridu u f'dak li jagħmlu. Kien minn Arimatija, belt tal-Ludija, u kien jistenna s-saltna talla. Dan marant Pilatu u talbu l-ġisem ta' Ġesu. Niżlu mis-salib, kefnu fl-iżar u qiegħdu f'qabar maqtuħ fil-blat, li fih kien għadu ma tqiegħed ħadd. Dakinhar kien jum it-tħejjija u s-sibt kien noddu beda. In-nisa li kienu ġew mill-Galilija ma' Ġesu marru wara Giuseppi u raw il-qabar u kif kienu qiegħdu l-katavru. Imbagħad reġgħu lura u ħejjew il-fwejjaħ u l-mirra. Is-sibt għadduh fil-mistrieħ skont il-preċett tal-liġi. Il-kelma tal-mulej.